Fetħu l-applikazzjonijiet tal-Premju Nazzjonali ħaddim tas-sena 2022. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie sostnut is-sinifikat ta' dan il-premju li jirrikonoxxi l-bżulija tal-ħaddiema fi żminijiet ta' sfida. Il-Chairperson tal-Bord Premju ħaddim tas-sena, Angela Ġus, sostniet kif b'kollox fl-edizzjoni ta' din is-sena ser ikun hemm 9 kategoriji ta' premji għal din is-sena. Dawn jinkludu l-aħjar imprenditriċi, l-aħjar imprenditur, l-aktar mexxej jew mexxejja żagħżugħ jew żagħżugħa, ispiranti u l-aktar kumpanija li tippromuovi ir-responsabilità soċjali. Din is-sena se jkollna 9 kategoriji, naturalment hemm il-Premju Ewlieni, il-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-sena u apparti dan kollu din is-sena introduċejna kategorija ġdida, kategorija speċjali li nħeġġeġ it-telespettaturi tagħna sabiex japplikaw propju anki u jitfgħu jissottomettu n-nominazzjonijiet. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul u għasostna li l-Gvern dejjem ħaħsieb jassigura li jkun mal-ħaddiema f'kull mument anke f'dawk l-aktar diffiċli u li kienu jirrikjedu aktar sagrifiċċju minn qatt qabel. Għal ukoll li l-Gvern huwa kommess li bqa' jaħdem favur aktar tisħiħ ta' drittijiet tal-ħaddiema u li jkompli itejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Illum ħabbarna dan il-proċess Premju Ħaddiema tas-sena propju biex bħala Gvern nirrikonoxxu l-bżulija u l-karattru ħabbrieki tal-ħaddiem Malti li bis-saħħa tagħhom il-pajjiż baqa' għaddej anka fl-aktar żminijiet diffiċli. L-applikazzjonijiet huma aċċessibbli mis-sit socialdialogue.gov.mt. L-applikazzjonijiet se jgħalqu fil-31 ta' Ottubru filwaqt li ċ-ċerimonja ser issir fis-16 ta' Diċembru.